Calva dell'Espíritu Santo. Espíritu Santo, im la lup mit done a disa tiag. Amel djufija tiegħi, kumme luba mil-qawwa tiegħek illum stess, biex naqdid mirijiet kif jitlob l-istat tal-ħajja tiegħi bil-fedeltà. Ħalli nagħmel biss dak li hu tajjeb u f'postu. Amel lill-imħabba tiegħi. Kuntant soda li lan offendi lill-oħrajn u lanqas inweġġa' is-sentimenti tagħhom. Għamel li nkuntant miftuħ għal ħadd ieħor li nkun dejjem lest li naħfer minn qalbi kull ħsara li jagħmluli. Ejn f'kull taqbida tal-ħajja dawwalni fl-injoranza tiegħi. Kun il-konsil tiegħi meta nkun fid-dubju. Saħħa id-djuvija tiegħi. Għatini l-għajnuna f'kull ħtieġa u fil-mument ta' tfixkil. Ipproteġini f'kull tentazzjoni u farraġni fin-neked. Ismani o Spiritu Qaddis u itfa' dawlek f'qalbi, f'ruħi u f'moħħi. Ejni nejx ħajja qaddisa u kabbarni fil-qdusija u l-grazzja. Amen.